Ejjew nimlew il-ġarar tagħna bl-ilma sabiex infuru bil-ħajja mill-ġdid. Ħarsitna lejk biex namlu kif tajdilna, ħajjitna ntuk biex int mill-ġdid tibdilha f'inbit. Ejjew nimlew il-ġarar tagħna bl-ilma sabiex infuru bil-ħajja mill-ġdid. Ħarsitna lejk biex namlu kif tajdilna, ħajjitna ntuk biex int mill-ġdid tibdilha f'inbit. Battalna u żvojtana minna nfusna, tina l-qawwa biex inħobbu xulxin. Ħalli noffru x-xejn tagħna biex dan l-ilma tibdilunna f'inbit ġdid meta nagħmlu dak li trid. Ejjew nimlew il-ġarar tagħna bl-ilma sabiex infuru bil-ħajja mill-ġdid. Ħarsitna lejk biex nagħmlu kif tajdilna, ħajjitna ntuk biex int mill-ġdid tibdilha f'inbit. Ħeġġeġ il-qlub tagħna għall-imħabba u bil-qawwa tal-ispirtu qaddis waslu f'wosط id-dinja din il-bxara illi Kristu huwa s-sit li ferranna dan l-inbit. Ejjew nimlew il-ġarar tagħna bl-ilma sabiex infuru bil-ħajja mill-ġdid. Ħarsitna lejk biex nagħmlu kif tajdilna, ħajjitna ntuk biex int mill-ġdid tibdilha f'inbit. Ejjew nimlew il-ġarar tagħna bl-ilma sabiex infuru bil-ħajja mill-ġdid. Ħarsitna lejk biex nagħmlu kif tajdilna, ħajjitna ntuk biex int mill-ġdid tibdilha f'inbit. Ħajjitna ntuk biex int mill-ġdid tibdilha f'inbit. Alla kitiblek ftit versi ta' mħabba. Inti x'aktarx li ma tafnix. Imma jien naf kollox dwarek. Jien naf meta toqgħod u meta tqum. Jien naf ħafna id-drawwiet u l-burdati tiegħek. Għax
inti issawwart fuq il-mudell tiegħi. Jien nissiltek. Jien għażiltlek il-ħin eżatt ta' twelid tiegħek. Nista' nassigurak li il-pjan tiegħi dwar il-futur tiegħek dejjem kien u jibqa' mimli tama f'ġejjieni sabiħ. Il-ħsibijiet tiegħi dwarek huma aktar u akbar mir-ramel ta' fuq ix-xtajta. U qalbi tifraħ bik. Meta tkun qalbek sewda, jien inkun hemm ħdejk. Jien dejjem inġorrok f'qalbi. Għad jasal jum li fih nixxottalek kull dema minn għajnejk u neħilek id-batija kollha li tkun ġarrabt matul ħajtek. Issa mistoqsija waħda nixtieq nistaqsik. Tixtieq tkun tiegħi? Jien qed nistenna tweġiba minn għandek. Ftakar dejjem li inħobbok. ta' ruħi rrid, kontroll ta' ħajt intik, kull fejn mexxini jint warajk niġi. Kull ma int li sitt li nisma' jiena żitt, kull fejn taħodni jint jien immut. Rajta ruħi rrid, kontroll ta' ħajt intik, kull fejn mexxini jint warajk niġi. Kull ma int li sitt li nisma' jiena
nażilt kull fejn taħodni jien immur. Jekk f'merat fi kwiet taħodni jew fejn l-ilma gelgel pur, o rajta ruħi dejjem ħdejja tkun. Jekk qudiemi tfeċ muntanja jew xi wied fontu mudlan, o rajta ruħi gwida lija tkun. Rajta ruħi rrid kontroll ta' ħajtintik kull fejn tmexxini jien warajk niġi. Kull ma int li sitt li nisma' jien għażilt kull fejn